Mela fil-COVID kellna ħna kuljum it-television. Kemm hemm illi ttieħdu, kemm marru l-isptar, insomma. U kemm mietu. Taf kemm imutu fis-sena with diseases related to. Jidir li xi 10 fil-ġimgħa xi ħaġek. Jekk min isser żball 460 xaġek fis-sena. Eżatt, kważi 10 fil-ġimgħa jiġu. Iktar mill-COVID. Mela fil-COVID iddikjarajna emerġenza ta' saħħa. Kulħadd pratikament maqful ġodaru bil-vaċċini ta' bil-fors jagħmellek x'tajjeb jew ħażin u bil-maskri minn kollox. Minn kollox. U it-tieni l-iktar arja mnitsa fl-Arapa. Ana ma nagħmlu xejn. Eġi ma dama allura mux qed nirraġunaw. M'hemmx pjan, u la fin-nofs, fil-qosor, u laqqas b'immedjat. U allura naħseb il-politika serja trid illi mhux noqogħdu ngħidu aħna blu, aħna ħammar, aħna xelluk, aħna lemin, aħna ċentru. Aħna jwarridu nistgħu naqblu fuq is-saħħa, fuq l-edukazzjoni, fuq affarijiet bażiċi, fuq il-klima, fuq l-arja, fuq in-nifs. Jena sa fuq is-saħħa nagħmlu pjuttost biċċa xogħol tajba meta niġu għall-kura mhux inti qed tajt spiex ta' li aħna ma nħarsux li ma nimirdux biex dik għandna dik il-problema. Qed fuq is-saħħa ġdiet effettwa lek is-saħħa. Eħlema fis-sens qed ngħidlek curative care aħna pjuttost imorru sew. U għandna professjonisti naħseb li huma verament kapaċissimi. Però naħseb world class. U bħala care xejdu preemptive, ma siftija preemptive il-kelma, imma preventive. I had to go for the more complicated word. Mela, bħala kura preventiva biex ta' preemptive meta jkun preemptive strike. Tantiċipa lil-ladu. Fil-fatt aħna l-iktar nies obeżi fid-dinja, diabete, blood dodge, imbagħad speċjalment tmur l-isptar. Tmur l-isptar, taf li għandek l-iktar nazzjon oħxon u għażien għandna fl-Ewropa kollha. Tmur biex iġib selid mill-kafetterija u ħlif pastizzi u qassatat m'għandhomx men. Għandek kulħadd qed imut hawnhekk ħabba dal-ikel. Tixtaq inqas is-sussidja dak l-ikel ħalli għandek naqa' kejlu jinnaf men. Tiġi ġagriljata xi ħaġa. Overview. Malta has one of the highest rates of adult and childhood obesity worldwide. Laqwa żmien. Over a quarter of the Maltese adult population over 15 is obese. Jesus. Ma għek maħniċ rappresentativi, ment n-nota li n-nis li segu dal-podcast mumiex rappresentativi ta' din il-maġġoranza. Krem della krem, ġon. Ma nizerux. Le, għandek, fuq naħseb l-ewwel darba li qbilna mingħajr problemi. Mela, the prevalence of obesity increased from 23% in 2000 to 25% in 2015, moving further away from Malta's bil-kontra Malta. Target kienet 18% u għedin 25%. So yeah, when it comes to preventive care, għadna l-ura. Mela, tlaqna?